L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Digriet tal-Kongregazzjoni għal-Kult Divin u għad-Disciplina tas-Sagramenti mill-Arċidijoċesi ta' Malta. Fuq it-talba tal-Eċċellenza tiegħu Monsignor Charles Giu Cicluna, Arċisqof ta' Malta, li permezz tal-ittra tal-24 ta' Novembru 2016 wassal it-talba tal-Kleru u tal-Insara Fidili il-Kongregazzjoni għal-Kult Divin u għad-Disciplina tas-Sagramenti bis-seta tal-fakultajiet speċjali moti għalila mill-Qdusija tiegħu il-Papa Franġisku mill-qalb u bi pjaċir iżżejjen lill-Knisja Ċipritarja tal-Mostra iddedikata lill-Alla taħt it-titlu ta' Tluħ is-Sema tal-Verġni Marija, bit-titlu u l-ġieħ ta' Bażilika Minuri bid-drittijiet u l-konċessjonijiet kollha skont in-normi tad-Digriet de Titolo Basilicae Minoris maħruġ fid-9 ta' Novembru 1989 u dan minkejja kwalunkwe ħaġa oħra kontrarja. Moti mis-sede tal-Kongregazzjoni għal-Kult Divin u għad-Disciplina tas-Sagramenti illum 31 ta' Mejju 2018 il-Kardinal Robert Sara, Prefett, Arthur Roche, Arċisqof, Segretarju. Ikun imbirek Alla. Kien ripilejt il-festa tal-Lut. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan insibu 3 ċelebrazzjonijiet tal-Eid. Kull sena mit-3 snin tal-Ministeru Pubbliku ta' Ġesu hija immarkata fil-Vanġelu ta' San Ġwan mill-festa tal-Eid. San Ġwan li qed jikteb għall-komunità li m'għadix biss Ludija jgħid lejt il-festa tal-Lut. Għalina il-kelma Eid fiha nnifisha tfisser festa. Tantu hekk li aħna lejt ngħidulu lejt il-kbir. U bir-raġun. Għaliex lejt il-kbir jimmarka l-eżistenza tagħna bħala nsara. Flejt niċċelebraw il-mewt ta' Ġesu għalina u l-qawmien tiegħu mill-imwiet għalina. Flejt niċċelebraw il-mamudija tagħna. Niftakru li aħna tammidna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Flejt inġeddu il-fatt li aħna insara. Kelma oħra żgħira fil-lingwa tagħna għaliex aħna poplu nistgħu ngħidulu uniku fid-dinja semitika imma mhux biss li nsejħu lil nfusna mir-raħal fejn trabba Ġesu.
Ġesu ta' Nazaret. Aħna nsejħu lil nfusna Nazzarin, insar. U dan il-ħaġa tfakkarna li fuq is-salib Ġesu dan l-isem kellu, Ġesu ta' Nazaret, Sultan tal-Lut. Ġesu ta' Nazaret, Sultan tal-Lut. U fil-Vanġelu tal-lum Ġesu malli jinduna li il-poplu zaqqu mimlija, imxebba u komdu wara li kiel bix-xeba xbaqa wkoll. Ried jagħmlu bil-fors sultan. U jinħeba, jaħrab. Għaliex ma ġiex biex ikun sultan ta' din id-dinja, imma fl-istess ħin il-kundanna tiegħu li kienet il-kelma teħelsina lina irrikonoxxietu, għarfitu bħala sultan. Ġesu ta' Nazaret, Sultan tal-Lut. U kif tallimna il-laqa tiegħu ma' Pilatu, is-saltna tiegħu mhijiex ta' din id-dinja. Min jifittex jifhem lil Ġesu u lill-Knisja tiegħu bi kriterji tal-politika tan-nies tad-dinja jitfixkel. Għaliex il-Knisja li waqqaf Ġesu Kristu u l-kelma tiegħu imorru lehm. Jagħtuk gwida imma ma jfixklukx li tagħmel id-deċiżjonijiet tiegħek. Meta rridu jagħmluh sultan ta' din id-dinja, il-mulej ħarab, inħeba. Imma jerġa' jirritorna biex jispjegalhom li s-sinjal li kien għamel kellu tifsira vera li hu seta' jwassalhom għal ħobs li jmur lil hemm minn din id-dinja. Li hu kien daqs il-profeta Eliżew u iżjed, daqs Mosè u iżjed. Għax il-ħobs li rrid jagħtihom kien il-ħobs li jwassal għal ħajja ta' dejjem. U s-saltna li rrid iwaqqaf u li għaliha għallimna nitolbu tiġi saltnatek, tiġi saltnatek. Kienet saltna li lem mill-esistenza ta' din id-dinja imma kienet twassal għal ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma jistax jagħmel dan mingħajr l-offerta tagħna. Hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet ta' xejr u 2 ħutiet żgħar. Hawn tfajjel li għandu offerta ċkejkna għalma kienet offerta ċkejkna l-offerta tal-armla. Bħalma kienet offerta umli l-offerta tal-ġenituri tiegħu fil-preżenza tiegħu fit-tempju, fil-preżentazzjoni tiegħu fit-tempju, meta għax kienu fqar m'offrewx ħaruf imma offrew bargamien, l-offerta tal-fqar. Imma dawn x'inhu din l-offerta ċkejkna, x'inhi għal daqshekk nies. Għedu n-nies bil-qiegħda. Ġesu ma jaħlix ħafna żmien fi dialogi inutli imma jiġi għal konkret. Bħal ħobżiet ratt il-ħajr qasamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħakem ried.
Di kienet l-ikla li ħejja s-sultan, imma mhux sultan ta' din id-dinja. Sultan li jaraf il-bżonn tan-nies imma ma jagħtihomx biss il-ħobbs ta' din l-art, ma jagħtihom il-kelma li twassalhom għal ħajja ta' dejjem. Huwa il-Basileus ta' vera, huwa r-re ta' vera, u jammar fit-tempju tiegħu lill-Knisja li għaxija d-dar tal-Basileus tar-re hija wkoll bażilika. Il-kelma bażilika hija proprju d-dar tar-re. Imma rridu nifhmu li r-re li jammar f'din id-dar mhuwiex re ta' din id-dinja, imma r-re tar-rejiet. U s-sinjal li jingħata lil din il-Knisja Għażiża mhuwiex sinjal għal fanfarunati ta' din id-dinja u għal piki ta' din id-dinja. Il-mostin diġà għandhom żaqhom mimlija bil-Knisja, m'hemmx għalfejn, m'hemm spazju iżjed. Ingħatat dan it-titlu għaliex imsejħa għal responsabilità kbira. Għaliex li inti tkun bażilika minuri mhux kwistjoni biss tal-umbrellun u t-tintinnablu, issebdew doqqulu l-arċipriet biex ikun filgħodu doqqulu t-tintinnablu. Irridu umu kmini għalli tajjeb, sinjal tajjeb. Ma ħafna minnhom ukoll umu kmini hawnhekk. Nimmaġina n-nies tax-xogħol, l-ommijiet li jridu umu qabel n-nies tax-xogħol. Ir-responsabilità x'inhi li nkunu sinjal ħaj tas-saltna ta' Alla. Li aħna nkunu sinjal ħaj ta' xi tfisser verament li tkun nisrani ta' vera. Li inti meta titlob il-missierna u titlob biex isseħħ u tiġi s-saltna ta' Alla, tiġi saltnatek. Inti tħoss dak l-impenn li ħajtek trid tkun dak il-proċess. Xkejken dik l-offerta żgħira li se tibni s-saltna. Fuq kollox, is-sejħa ta' dan it-tempju li tkun bażilika minuri fil-pontifikat tal-Papa Franġisku u bir-rieda tal-Papa Franġisku hija mhux biss niksu il-ħitan bid-deheb, imma biex ikollna qalbna tad-deheb. Żgur inferħu l-qalb tal-Papa Franġisku jekk aħna ngħidulu grazzi għażiż missierna fi Kristu ta' din id-dinjità li biha żejjint it-tempju għażiż tagħna. Nassigurawk li se nieħdu ħsieb it-tempju ta' Kristu li huma l-foqra. It-tempju ta' Kristu li huma l-morda. It-tempju ta' Kristu li huma uliedna it-tfal u żgħażagħ. It-tempju ta' Kristu li huma il-familji tagħna. Dan għandu jkun il-messaġġ ta' gratitudni li għandna nibagħtu bħajjitna
lill-Papa Franġisku għaliex li tkun bażilika minuri tfisser ukoll rabta speċjali mal-Papa. Rabta speċjali ma' dak li hu msejjaħ minn Kristu biex ikun għaddej tal-għaddejja ta' Alla. U għalhekk fil-festi li jfakru lil Pietru fil-Bażiliċi Minuri ikun hemm ċelebrazzjoni sabiħa fit-22 ta' Frar fl-anniversarju tal-elezzjoni tal-Papa fil-Kastana it-13 ta' Marzu. Fil-festa ta' San Pietru San Paolo. Kif ukoll fil-31 ta' Mejju li insertat festa tal-Madonna, il-festa tal-Visitazzjoni li hija wkoll id-data magħżula minn Ruma għad-digriet ta' din il-Bażilika Minuri. Illum il-Knisja tagħti lil kull wieħed waħda minna l-indulġenza plenarja fil-jum meta jitħabbar id-digriet tal-Bażilika Minuri. Matul is-sena fl-anniversarju tal-lum tingħata wkoll din l-indulġenza plenarja. U l-mostin għandhom ukoll il-privileġġ li jażlu ġurnata huma matulek ja sena xi anniversarju tat-tieġ, forsi l-anniversarju tal-Mamudija biex huma jaqilgħu il-ħelsien ta' tpattija kollha ta' dnubithom għax din l-indulġenza plenarja. Il-mulej llum irid ikun għani fil-ħniena billi lil kull wieħed waħda minna jeħlisna mit-tpattija kollha ta' dnubietna. Id-dnubiet jinħafru bil-qrar. Imma bl-interċessjoni tal-Qaddisin, mod speċjali Santa Marija, u l-Qaddisin kollha ħbieb tagħna fis-sema, il-mulej ukoll jeħlisna bil-qawwa tal-Knisja tiegħu mit-tpattija kollha ta' dnubietna. Il-mulej ma rridx ikun sultan ta' din id-dinja. U s-sinjal mawti lilna mill-Papa Franġisku illum u għalli hawnhekk iridu nkunu tassew nħossuna il-koll at home. Aħna min aħna, naħsbu x'naħsbu, kultant ukoll ngħidu x'ngħidu. Aħna min aħna, hawnhekk irridu nħossuna at home. Għax din il-Bażilika mhijiex Bażilika tad-dinja, imma sejħa għas-saltna ta' Alla li ħaddan lil kulħadd. Lil kulħadd. U xhieda sabiħa li qed tagħtu intom eżiż mostin li toffru dan it-tempju li bil-raġun intom kburin bih bħala sinjal għad-dinja biex il-Bażilea is-saltna ta' Alla isseħħ fil-qlub tagħna u fis-soċjetà tagħna. Għamel mulej li fostna tiġi saltnatek.